Feluq is-sentejn mill-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, il-Parlament għada l-4-16 ta' Ottubru mhux se jiltaqa' u dan se jsir fuq proposta tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Din id-deċiżjoni tħabbret fil-Parlament wara li l-web tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar informa lill-Parlament li l-Oppożizzjoni kienet ipproponiet lill-Gvern li għada ma jkunx hemm xogħol fil-Parlament la fis-sezzjoni plenarja u lanqas fil-Kumitati tal-Kamra. Il-web tal-Grupp Parlamentari Laburista Bajrin Camilleri qal li l-Gvern kienet jilqa' l-proposta tal-Oppożizzjoni. F'intervent il-kap tal-Oppożizzjoni Idr Endelija qal li x-xewqa tal-Partit Nazzjonista kienet li bħala kommemorazzjoni tas-sentejn mill-qtil ta' Daphne Caruana Galizia għadha ma jiltaqax il-Parlament, dan b'sinjal ta' rispett biex kulħadd jagħmel it-tiftkiriet tiegħu. Daphne Caruana Galizia kienet inqatlet brutalment permezz ta' bomba li tpoġġiet mal-karozza tagħha fil-bidnija. Għada il-ġurnal In-Nazzjon se jfakkar dan l-anniversarju b'rapportaġġ speċjali.